skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniġ jizda joġobni li jerġalura mitri ħazina u jibdajex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kum il-koll. Eżisħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew fl-imkien, ħan niċċelebraw din l-Ewkaristija billi b'umilta fi skitta qalbna nitolbu maħfra lil-mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek, Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitrufa, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-arbieħ ta' ħutna Marjanna u Toni u Valeri u Toni. Nitolbu. U Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdejt jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qalb tagħna bl-Ispiritu qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidej u ħabbrika fl-emil it-tajjeb bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmejn, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' iħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tgħedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox, qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra min jifhimha. Jienu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjien, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej ila xqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, imma huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħen jindawk li jisimu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jamlu il-frott billi iżommu sħiħ.
Gloria ut Filii. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju imqaddes skont San Luqa. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen li għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqejr jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġel ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fit-tbatijiet ħorox fart l-imwiet, rafa' ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abraham b'Lażru fi ħdanu. Wolla leħnu u qallu: Missier Abraham, ikollok ħniena minni. U ibat lill-Lażru ibil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abraham: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażin irċiveh f'ħajtu. Imma issa u hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bati. Barra minn dan hemm vojt kbir bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun rid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: Mela nitolbuh missier ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham: Għandhom il-Mose u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: Le missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: Jekk ma jisimgħux lill-Mose u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħut m'hemmx mod aqwa li bih wieħed jgħix ir-randan mis-smigħ tal-kelma tal-Alla ta'. Il-Knisja tipprovdi għażla ta' siltiet mill-Bibbja, Testament il-Qadim u Testament il-Ġdid li huma inkredibilment qawwijin u sbieħ. Kemm għandna fuq xiex nirriflettu llum eżis ħuti f'dan il-qari tant qawwi li l-Knisja qiegħda toffrilna bħala parti mill-mixja tagħna tar-randan imqaddes. Tajjeb nibdew b'mistoqsija. Jien nagħmilha lili nnifsi u nistieden lilkom ukoll. Jien fuq xiex inserraħ rasi fil-ħajja, jew fuq mejn inserraħ rasi fil-ħajja eżis ħuti. Kemm hi mistoqsija importanti. L-insurance tiegħi, mhux qed ngħid insurance, imma u x'hekk aħna qegħdin ngħixu f'ħajja ta' insurances. Fejn tidħol ħajti? Fuq min inserraħ rasi? Ma nafx tajtux każ l-ewwel qari u s-Salm jaqblu ħafna. Ġeremija qal innek misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmejn li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem, f'dak li hu materjali jew f'persuni oħra jew fih innifsu fl-affarijiet materjali, ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġiġġej li tgħammar f'artikwi fid-deżert art mielħa fejn ħadd ma jgħammar. Imbagħad jgħidilna hekk imma imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej, li l-fiduċja tiegħu fil-mulej. U s-Salm qalilna bi kliem simili juxek kien il-bniedem li ma jimxejx fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma l-liġi tiegħu, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Mbagħad jgħidilna
Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjar ar-rieħ. Mistoqsija importanti ħafna żisħuti jiena fuq xiex inserraħ rasi fil-ħajja, fuq il-mulej jew fuq il-bowt. Jew fuq kemm naf nies. Jew fuq in-nies li naf li għandhom il-power inserraħ rasi, żisħuti. Ta' id-dinja kollu jgħaddi. Norbot qalbi ma' dak li ta' id-dinja u jgħaddi ftit ta' żmien u ma nsib xejn, żisħuti. Ma nsib xejn. U l-Vanġelu jagħtina eżempju ta' din il-parabola. Interessanti, Ġesu il-parabola jgħidha lil Farizej għaliex. Għax il-Farizej kienu jagħmluha ta' qaddisejn. Il-Farizej kienu jidhirhom dawk li jiġġudikaw jikkundannaw il-ħaddieħor. U kienu nies marbuta mal-flus. Kienu nies marbuta ma' dak li hu ta' din id-dinja. Kienu nies eżisħuti li ma jafux iħobbu, anzi, sibhom biex jippuntaw subajhom u xek. U Ġesu jgħidilhom dil parabola jibsa ta' raġel għani li kien ħsibu biex jilbes il-biż tal-porpra u mill-lifjen u xek u jagħmel ikla kuljum. Però l-għani m'għandux isem, innotaw ftit. Ma jagħtihx isem Ġesu lill-għani. Lil-fqejr jagħtih l-isem tal-akbar ħabib tiegħu Lażru. L-akbar ħabib tiegħu. Lażru miskin kien bniedem fqejr li joqgħod ħdejn il-bib ta' daru biex xewqa li jixba' dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. X'kien id-dnub ta' dan l-għani li kien għani? Jekk kien sar għani b'mod ġust, jekk għax ħadem u stinka jew ma nafx, jew wiret. Bekk ma kien hemm xejn ħażin, tafu x'kien id-dnub tiegħu l-għani? Li ma kienx ħenn. Ma ħennx għal Lażru ma jenux fil-miżerja tiegħu. U l-Farisej jekk kienu jirraġunaw ta' kienu jirraġunaw li huma għandhom il-ġejt, jekk għandhom il-ġejt u xek. Għax dak Alla tulhom għax tajbejn lil minnu ħażin Alla qed jikkastigah lilu ta' dnub tiegħu jew ta' dnubiet tal-antenati tiegħu. Kienet mentalità negattiva l-aħħar fi żmien Ġesu u li Ġesu tant iġġildilha eżisħuti. U mbagħad imutu tnejn. U interessanti xejdilna u xek. Mena ġara li l-fqir imut u l-anġli jaħduh fih dan Abraham, ovvjament għal Lut Abraham missierhom fil-fidi l-iktar personaġġ, forsi ma' Mose, l-iktar wieħed importanti fl-istorja tagħhom. Però mbagħad imut l-għani u jitfnuh. Naħseb li l-fqir difnuh ukoll imma biex il-mulej jurina x'differenza u xek. Li għal midneb għal min ma jafx iħobb il-mewt vera tfisser li jitlef l-Alla għal dejjem, eżisħuti dik hija l-mewt vera li għandna nibżgħu minnha, mhux il-mewt tal-ġisem nibżgħu wkoll minnha ta' bnedmin l-aħna ta' bnedmin l-aħna, imma l-mewt tal-ġisem hija passaġġ neċessarju biex nilħqu l-milja tal-ħajja. Inħallu warajna in-negattività u l-ikraħ ta' din il-ħajja biex ningħaqdu mal-Alla għal dejjem. Il-mewt vera li għandha tbeżżana l ħares qatt li wieħed jitlef l-Alla għal dejjem u hekk tfisser hawnhekk għalhekk difnuh. U xek, wissa l-paġna tinqaleb il-fqejf b'ħdan Abraham u s-Sinjur qed ibati. U mbagħad jitlob taqtira ilma dak li ma ħenx għal fqejf ħajtu issa jiġi bżonn il-fqejr jitolbu taqtira ilma biex itaffi n-nixfa ta' ħajtu. U Abraham jgħidu ma jistax ikun, u xek. Għallu minn għall-inqas ibatu ħajwissir il-ħutej. U Abraham jgħidlu għandhom il-Mose u l-profeti jisimgħu minnhom, imma jekk iqum xi ħadd mill-imwiet jisimgħu. Jekk ma jisimgħux minn Mose u l-profeti, laqqas iqum xi ħadd mill-imwiet ma jisimgħu. Eżisħuti x'twissija qawwija għandna llum. Nerġa' nibda bl-istess mistoqsija tal-bidu. Jien il-fiduċja tiegħi f'min impoġġija f'Alla? Jew f'dak li hu ta' din id-dinja u x'inhu? Bnedmejn, ġejt, poter, pjaċiri tad-dinja, eżisħuti. Il-fiduċja tiegħi fuq min nafda jiena. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum li jagħtina grazzja nimmeditaw għad il-kelma ta' m'għandna bżonn nirriflettu dwarha biex l-ewwel nett mill-ġid li għandna ninqdew tajjeb bil-ġid li tipprovdilna, norbtu qalbna ma' dak li jibqa' għal dejjem mill-ġid li pprovdilna nużawh għall-ġid tagħna u għall-ġid tal-oħrajn, naħsbu fil-fqar, naħsbu f'minhu inqas ix-xurtjat minna, eżisħuti. U t-tieni l-ewwel qabel kollox f'ħajjitna npoġġu lill-Alla.
u l-imħabba tiegħu u l-imħabba ta' xulxejn. Għax wara kollox dak li jibqa'. Taf x'nieħdu magħna meta mmutu? Dak li nkunu tajna, l-imħabba li nkunu urejna, fuq hekk qatt jiġġudikana l-mulej. Ejja nitolbu ħillum jagħtina qalb ġeneruża, qalb ta' bilħaq li tafda fih, li tpoġġi fih l-ewwel qabel kollox il-fiduċja tagħha, qalb li taf tagħdar u tħobb, mod speċjali qalb li lesta dejjem li tgħin lil kull min tara fil-bżonn. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla jbierek lil dawk li jħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċiera. Nitolbuh biex aħna nagħmlu l-frott billi nibqgħu sħaħ mal-kelma li tibdilna fil-qalb u fl-ispiritu fil-waqt li ngħidu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Flimkien tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbejn fil-waqt li tkun leħen profetiku għal min ma jiswa xejn f'għajnejn is-setana. Nitolbu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità isibu l-appoġġ u l-għajnuna tal-komunità internazzjonali fis-servizz umanitarju li jagħtu biex tinqeret il-miżerja. Nitolbu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu biex min għandu l-mezzi iħaddimhom għal ġid komuni ta' kulħadd u l-aktar ta' minnu sfruttat. Nitolbu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek u nqisuha bħala r-regola tal-imġiba kollha tagħna. Nitolbu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Nkomplu nitolbu eżis ħutej għal Papa Franġisku biex il-mulej jifejqu u ħajkompli il-Ministeru għażejs li jafdalu fidejh. Nitolbu għal paċi fid-dinja eżis ħutej. Nitolbu għal tant ħutna li tilfu ħajjithom fl-Ukrajina, fl-art imqazza f'Gaza eżis ħutej. Din il-gwerra eżis ħutej, kemm għandna nitolbu għal paċi dawn il-gwerer fid-dinja tagħna. L-inġustizzji nitolbu biex jieqfu l-inġustizzji kontra l-fqar. Hekk il-mulej jiftħinna għajnejna fuq dil ħaġa. Ma nistgħux nagħlqu għajnejna u ngħidu li mhix problema tagħna. Nitolbu ħafna u ngħinu mill-aħjar li nistgħu u x'hekk biex jieqfu l-inġustizzji kontra l-fqar u ngħinuhom minn dak li l-mulej jipprovdilna. Nitolbuk mulej għal murda, għall-anzjani, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsiebhom, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom mulej, u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali għal persuni li għaddin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom eżis ħuti bħal mart mentali. Nixtieq nitlob biex l-eżerċizzi li qed isiru fil-parroċċi tagħna minnhom joħroġ ħafna u ħafna ġid spiritwali biex dan ir-Randan f'din is-sena tal-ġublew, din is-sena tal-ġublew stess iġibu ħafna grazzja u barka fuq id-dinja kollha, fuq pajjiżna. Fid-djoċesi tagħna nitolbu biex il-vista pastorali tagħmel ħafna u ħafna ġejt eżis ħutej. Nitolbu wkoll hekk f'dan l-aħħar parti tal-istaġun tax-xita ngħidulu grazzi l-mulej tax-xita li bagħtilna. Nkomplu nitolbuh biex jagħtina ftit xita oħra f'dan iż-żmien li x-xita ssir tant importanti għal wiċċ tas-sajf u x'hekk għall-bdiewa tagħna. Ħanieqfu ftit momenti fi skiet u l-mulej nofrulu wkoll it-tal personali tagħna. U Alla, inti tifli l-moħħ u l-qalb għejn lilna msejknejn biex ma noħorġux il-barra mit-triq tal-ħajja bi Kristu sirna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan il-mawun bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem
li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żunitej u dnub tiegħi neħħilek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li sejrin noffrulek qaddes mulej l-emil tagħna ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek watt ġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem mid-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej salvana jent u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fil-mħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Marjanna u Toni u Valeri u Toni. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salmatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Fir-randan imqaddes iż-żisħuti ndorrijin u xek, forsi niddedikaw iktar ħin għat-talb, forsi naħsbu wkoll fis-sawm u l-penitenza l-karità. Għadna ftit jeħtieġilna nagħtuha ftit importanza iktar u xek ir-randan huwa żmien ta' karità. Kull żmien tas-sena huwa żmien ta' karità. Però iżjed u iżjed ir-randan imqaddes iż-żisħuti kif smajna fil-Evanġelu tal-lum il-mulej jistedinna biex naħsbu fl-oħrajn. Karità mhux flus biss, dawk ukoll. Ma kultant anke titkellem ma' persuna. Tħalli persuna tiftaħ qalba miegħek hija ta' karità, eżisħuti. Kemm għandna bżonna, kemm hawn nies li jbatu s-solitudni. U li kull ma għandhom bżonn il-preżenza ta' xi ħadd. Ejja niftħu qalbna għal xulxejn biex is-soċjetà tagħna tkun soċjetà ta' bilħaq tawli Alla, ta' aħwa ta' xulxejn, kif jixtieqna nkunu l-mulej. Ħanqumu bil-bieqfa u nsellmu l-Ġesu imsallab għalina fuq is-salib. Hekk nitfgħu ħarsitna fuqu bil-qalb u ngħidulu: Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu: O Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju l-offrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh bl-emejl it-tajjeb tagħna bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u llum nixtieq noffrih għalina l-Maltin nilgħu xejn. Donnu fil-passat konna aktar nieħdu ħsieb xulxejn, konna aktar inħobbu l-xulxejn, konna aktar naslu li naħfru l-xulxejn. Donnu qegħdin ngħixu fi żmien fejn inħossuna komdi fil-bowt u waqajna fl-illużjoni li m'għandna bżonn ta' ħadd, xi żball kbir kemm għandna bżonn ta' bil-ħaq ta' xulxejn. Nitolbu għal Omna Marija li tenna ħanħossuna wlieda u li Alla aħwa ta' xulxejn biex nikbru fl-imħabba lejn xulxejn u r-rispett u l-għaqda u l-maħfra. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Il-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-dija li tixet jimħabetek u metana Marji.